Għandna nuru rispetti kbar lill-anzjani tagħna, dawk li b'ħidmithom bnew is-soċjetà tagħna. Dan il-messaġġ tal-President George Vella fi żjara flimkien ma' martu fid-dar tal-anzjani taż-Żejtun. F'din id-dar, il-President u martu ingħataw merħba mill-isbaħ bil-President jindirizza lil bosta bisimhom u oħrajn jirrakkontawlu kif sabu l-appoġġ tiegħu bħala politiku u iktar bħala tabib. Il-President ta' Malta saħaq li biż-żjarat tiegħu irid iwassal il-messaġġ li hu il-President ta' kulħadd. Huwa innota kif l-anzjani huma dawk li b'ħidmithom bnew il-familji tal-lum u għaldaqstant għandna nuruhom ir-rispett li jxirqilhom. Jien naħseb li għandna nirrikonoxxu d-dejn li għandna lil dawn in-nies. Dawn huma dawk li bnewna l-komunità tagħna u rridu aħna mpattulhom għal dak kollu li għamlu magħna. Spjega li jieħu gost jara li anzjani li jkollhom il-ħtieġa jidħlu f'dar tal-anzjani isibu s-sostenn mis-soċjetà. Fl-istess waqt appella għat tisħiħ dejjem iżjed tal-faċilitajiet u l-pensjonijiet biex tittejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani u biex tikber il-kuxjenza fil-komunità favur rispett ikbar lejn l-anzjani fosthom biktar żgħażagħ u gruppi ta' żgħażagħ iżuru lill-anzjani b'mod regolari. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.